Sinjuri nil-qammana lill-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela flimkien ma' martu Dr. Lidja Abela.
Il-lejla tajba, Prim Ministru Dr. Lidja Bela, insellmilkom, grazzi tal-li għattu maħna żgħażagħ il-lejla. Insellem ukoll lil dawk li attendew biħġarhom din l-attività u nsellem ukoll lil dawk li bħalissa qegħdin isegwuna permezz ta' xandira fuq il-mezzi soċjali. Nilqakom u merħba lilkom il-koll għat-tieni attività parti mill-kampanja ta' żgħażagħ Laburisti Together We Are. U la qegħdin f'San Ġiljan bix-xira wkoll insellmu lill-kandidati li joħorġu fuq dan id-distrett. Nibdew bl-ewwel kandidat tagħna Joe Etienne Abela. Evarist Bartolo. Felix Buzuttil Gallia. Rebecca Buttigieg. Il-kandidat Michael Falzon ukoll ser ikun qed jikkontesta dan id-distrett, però jinsab indispost. Il-kandidat li jmiss Clifton Grima. Damien Spiteri. U l-aħħar kandidat Laburista Dario Vella. Prim Ministru Dr. Abela qegħdin fit-tieni ġimgħa ta' kampanja elettorali. Nafu ukoll li l-bira żortu kellkom iċ-ċans tiltaqgħu ma' studenti fil-Junior College, però qabel nieħu r-reazzjoni tagħkom nixtieq li flimkien insegwu dan il-filmat imħejji miż-żgħażagħ Laburisti. Prim Ministru Dr. Abela filmat mill-isbaħ deret ukoll esperjenza mill-isbaħ, però aħjar instaqsi lilkom kif kienet l-esperjenza tagħkom f'Junior College. Fidik. Zaza, meta nkun hawnhekk fostkom nirrealizza x'futur sabiħ għandu qudiemu dan il-pajjiż. Il-perspettiva tagħkom iż-żgħażagħ dwar temi importanti huma kontribut uniku biex jitresqu proposti ambizzjużi li jittieħdu deċiżjonijiet dwarhom. Il-bira jiena flimkien ma' Robert morna l-Junior College u ltqajna ma' ħafna żgħażagħ kollha b'realtajiet differenti. Iżda kollha kemm huma brieda u għaċċana biex jagħtu kontribut biex ikomplu jibdlu lil dan il-pajjiż. U jiena konvinta illi bil-kontribut tagħkom dan il-pajjiż eċċezzjonali nistgħu nkomplu nibdluh u nistgħu nkomplu noħolmu iżjed. Il-bira ġewwa l-Junior College ħadd pjaċir nisma' li żgħażagħ ifaħru l-proposti tal-Partit Laburista u kien hemm żagħżugħ li ħares lejn Robert u qallu iż-żieda fl-istipendji drajnihom u kważi konna qegħdin nistennewhom. Iżda kemm ħadd gost blotja ta' 1500 fi 3 snin lill-ġenituri tiegħi biex jiena inkompli nistudja
u biex intaffu il-pis finanzjarju lil ġenituri tiegħi. Dik għalija tfisser ħafna. U meta ngħidu rridu imbidlu lil dan il-pajjiż, irridu nieħdu lil dan il-pajjiż f'livell ieħor, l-edukazzjoni se tkun qed tingħata priorità assoluta. Irridu nikkreaw kultura l-edukazzjoni ma tiqafx fuq il-bank tal-iskola, iżda it-tagħlim tagħna irridu insostnuh u nirrikonoxxu dak it-tagħlim li nieħdu matul il-ħajja tagħna. Aħna bħala ġenituri irridu nassiguraw illi kollha nkunu f'pożizzjoni li nistgħu insostnu lit-tfal tagħna, iżda tridu tkunu intom iż-żgħażagħ li temnu fikom infuskom, tridu tkunu intom iż-żgħażagħ illi tibqgħu toħolmu, illi tkunu determinati, illi tkunu iffokati biex l-aspirazzjonijiet tagħkom, biex il-ħolm tagħkom isir realtà. Il-pajjiż għandu bżonn id-dinamiżmu tagħkom, il-pajjiż għandu bżonn l-idealiżmu tagħkom, il-pajjiż għandu bżonn il-viżjoni tagħkom. Flimkien nistgħu nieħdu pajjiżna f'livell ieħor. Grazzi. Prim Ministru, l-kummenti tiegħek? Kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi s'issa fil-kampanja. Kien nofstanar ta' diskussjoni ħielsa ta' ħsieb ħieles, anzi, u din hija l-iktar ħaġa li nammira fiż-żgħażagħ. Il-perspettiva tal-ħajja, il-ħsieb mhux imxekkel u ddiskutejna temi li huma importanti ħafna l-pajjiż. Saqsejt il-bieraħ x'inhu huma l-aktar temi illi iż-żgħażagħ jaraw li huma ta' importanza l-pajjiż u huma l-istess temi illi huma ta' priorità l-gvern jekk insemmu l-qasam ambjentali. Il-proġetti l-bieraħ iddiskutejnihom wieħed tista' tgħid. Dak il-proġetti li nedejna ftit tal-jemilu parti mill-programm ambjentali ta' investiment ġdid ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Imma mbagħad iddiskutejna wkoll aspirazzjonijiet u tara kemm tant żgħażagħ ġejjin minn backgrounds differenti fil-ħajja, familji differenti, illi il-koll għandhom il-ħolm u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Nies li qed jistudjaw f'suġġetti differenti li l-ħolma tagħhom hija jsiru tobba. Avukati, technicians, f'setturi diversi. Issa għadna kif ġejjin ftit ilu nawgurajna investiment massiv ieħor fl-avjazzjoni. U tara kemm hemm żgħażagħ li l-ħolma tagħhom hija li jirnexxu f'dan is-settur. U l-kelma waħda tiegħi kienet waħda. Il-gvern se jkun magħkom biex il-ħolm tagħkom, l-aspirazzjonijiet tagħkom twettquhom u jsiru realtà. Ħaġa waħda ftakru, kollox jitlaq mill-ħolma u trid toħlom u tittoħlom kbir. U mbagħad trid ikollok il-kuraġġ u l-grinta li dik il-ħolma kbira kemm kbira tgħid jien di l-ħolma tiegħi sewwa taqa' realtà. U di xi ħaġa li vera stajt nammira l-bieraħ, ħadd ma ġi u qal li qed naqta' qalbi minn xi ħaġa. Le, il-qalb ma kienx fuq l-aġenda tal-bieraħ, imma kien hemm il-kuraġġ, l-entużjażmu, ir-rieda li jkunu jkunu ċirkostanzi. Dak li jkun se jasal fit-twettiq tal-aspirazzjoni tiegħu dak li jien irrid nara minn kull wieħed u waħda minnkom. Anzi, intom dejjem tajtuni lezzjonijiet f'da sens, illi jkunu kemm ikunu diffiċli ċirkostanzi, dejjem tista' tasal. U għalhekk li jiena nemmen li żgħażagħ huma mhux biss il-mexxejja ta' għada, huma l-mexxejja tal-lum ukoll. Għaliex dad-dinamiżmu, dal-kuraġġ illi huma x'inhuma l-isfidi li jkollu l-pajjiż, u l-pajjiż dejjem se jkollu sfidi. Kienx il-pandemija sfida diffiċli ħafna u mhix iċ-ċirkostanzi preżenti ta' konflitti, ta' tensjonijiet fl-Ewropa stess. Il-pajjiż dejjem ħajkollu sfidi. Imma lekk li il-pajjiż huwa ammoni b'ġenerazzjoni żagħżugħa ta' ħafna talent, ta' ħafna ambizzjoni u tajjeb iva li tkun ambizzjuż u tajjeb illi tgħid li dik l-ambizzjoni jien irrid nasal u nwettaqha. U għalhekk l-appell tiegħi lil kull wieħed u waħda minnkom huwa aħdmu kemm tifilħu, ejja naħdmu kemm nifilħu, ħalli il-futur ta' dan il-pajjiż nagħmluh wieħed b'saħħtu. Għat-tfal tagħna, għall-ġenerazzjoni tagħkom. Il-vot 16 xi jfisser? Li intom dak li għadkom taħt 18-il sena l-ewwel darba se tkunu tistgħu tivvutaw f'elezzjoni ġenerali. L-premturija ta' fiduċja li dan il-gvern seta' jkollu fil-ġenerazzjoni żagħżugħa.
Imma wara taħsbu li kuntent, wara taħsbu li għandna nieqfu hemm. Jiena diġà sprimejt li nemmen li bseħħ mill-elezzjoni ġenerali mhux li ġejja imma dik ta' wara jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja u nkunu nistgħu nagħmlu din ir-riforma importanti oħra, żgħażagħ minn 16-il sena il fuq ikunu jistgħu saħansitra jikkontestaw elezzjoni ġenerali. Xi ħaġa li verament nemmen fiha. U l-diskussjoni li kellna l-bieraħ fil-Junior College aktar saħħet dil-fema tiegħi. Tant kienet diskussjoni matura fuq it-temi kollha li għandu l-pajjiż, bħal it-temi tematiċi kollha attwali li għandu l-pajjiż. Ibda mill-kampanja elettorali, ibda minn dak li qed jiġri fil-Russja u fl-Ukrajna, imxi lejn temi soċjali, imxi lejn l-inizjattivi li nedejna u dak li wkoll semma il-Partit Nazzjonalista. Diskutejna ħabbatna l-idejat, il-proposti wkoll u dak li nixtieq nibqa' nara minn għandkom da sens ta' attiviżmu tant importanti u li tant il-ġenerazzjoni żagħżugħa tibrilla fih. Grazzi ħafna Prim Ministru Dr. Abela. Il-ġimgħa l-oħra fl-Isla tnediet il-kampanja taż-żgħażagħ Laburisti Together We Are. U matul din il-kampanja ser ikonna l-opportunità niltaqgħu ma' diversi kandidati żgħażagħ tal-Partit Laburista, però intom tistgħu issiru tafuhom aktar permezz tas-socials ta' żgħażagħ Laburisti @laboryouths.mt. Prim Ministru Dr. Abela ser inkunu qed niddiskutu diversi proposti u idejat tal-Partit Laburista, ovvjament b'mod partikolari dawk li jolqtu lilna iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Infatti ser nibdew bl-ewwel intervent tagħna minn kandidat Laburista insejjaħ lil Byron Camilleri. Ħames snin ilu jien ukoll kont parti minn din il-kampanja ta' żgħażagħ Laburisti. Dakinhar bħala wieħed mill-iżgħar kandidati tal-Partit Laburista, flimkien ma' kandidati oħra żgħażagħ illi ħafna minna konna ingħatajna l-fiduċja mill-elettorat. Illum niġi hawn fostkom b'5 snin ta' esperjenza. Forsi fit żmien ieħor ma nibqax inqis li nnifsi bħala żagħżugħ. Però nixtieq ngħidilkom xi ħaġa żgħira. Nixtieq ngħidilkom ftit dwar l-esperjenza tiegħi fil-Partit Laburista. Il-Partit Laburista lili tani ċans lil diversi żgħażagħ oħra bħali hawn fosthom illum hawnhekk. Lilna tana ċans. Għaliex tani ċans meta kont sindku tiegħu ta' 22 sena. Tani ċans meta tlajt fil-Parlament ta' 29 sena. Tani ċans meta ħtart whip ta' Grupp Parlamentari Laburista ta' 29 sena. Ingħatajt fiduċja enormi mill-Prim Ministru Robert Abela meta ta' 32 sena ħatarni Ministru tal-Intern, waħda mill-iktar pożizzjonijiet diffiċli. U ingħatajt il-fiduċja mill-Prim Ministru Robert Abela kull ġurnata li flimkien wettaqna diversi reformi, kull ġurnata li flimkien ġibna dak kollu illi jixraq lil pajjiżna, kull ġurnata li tajna aktar drittijiet u kundizzjonijiet lil ħaddiema. Għaliex? Għaliex Robert Abela jemmen fiż-żgħażagħ. Għaliex? Għaliex il-Partit Laburista jemmen fiż-żgħażagħ. U hawnhekk ma nistax ma nagħmilx kontrast. Ħarsu lejna in-naħa tal-Partit Laburista niġi hawnhekk fostkom numru kbir ta' żgħażagħ, numru kbir ta' kandidati żgħażagħ mill-aktar validi u nħossni verament kuntent. Però għamlu ftit il-kontrast man-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex sfortunatament xi ftit miż-żgħażagħ għandhom huma wkoll ċuħ tal-passat. Però l-Partit Laburista ma jtiniex biss iċ-ċans li nikbru fih danu. Ħafna minna għandna dik l-esperjenza, ħafna minna inexxielna u kbirna fil-Partit Laburista flimkien ma' diversi żgħażagħ oħrajn. Però Partit Laburista, speċjalment fil-Gvern, jaħseb fiż-żgħażagħ Maltin u Għawċin kollha. U nixtieq insemmi xi affarijiet. Il-Prim Ministru semma l-laqgħa sabiħa illi kellu ġewwa l-Junior College. Kif saħħaħna l-istipendji matul il-leġislatura għaddiet u ser nerġgħu inkomplu insaħħu l-istipendji. Żgur illi aħna nafu żgħażagħ oħrajn bħalna, illi ma setax ikollhom tfal. Kif kellna l-kuraġġ illi nagħmlu l-emendi li kien hemm bżonn fil-liġi tal-IVF sabiex aktar nisa, aktar persuni jsiru ġenituri illi jkunu jistgħu janqu t-tfal tagħhom. U l-bieraħ ġewwa Santa Luċija smajna
esperjenza li tqabbiżlek dema ta' persuna u l-Prim Ministru qudiem kulħadd wedu li ser nerġgħu nagħmlu bidliet fil-liġi tal-IVF sabiex anke huma ikollhom iċ-ċans li jsiru ġenituri ġewwa pajjiżna. Però ma waqafniex hemm. Rajna li żgħażagħ f'pajjiżna ngħinuhom sabiex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Meta qasna t-taxxa tal-bol, meta tajna l-opportunitajiet lil dawk li ma kellhomx l-10% sabiex jieħdu loan. U issa qed iwedu li żgħażagħ kollha sabiex isiru first time buyers illi ntuhom anke 10,000 euro fuq 10 snin li nqatgħu mill-loan tagħhom sabiex intuhom l-opportunità illi jsiru sidien ta' djarhom ġewwa pajjiżna. Però ma waqafniex hemmhekk. Illi nkomplu nagħtu lil żgħażagħ bieżla u naf ħafna żgħażagħ bieżla illi jmorru fid-dinja tax-xogħol illi ngħinuhom li naqsu t-taxxi. Bidu nħolqu l-aħjar ambjent u l-aħjar klima lihom sabiex meta jitħarġu, sabiex meta jistudjaw wara jsibu l-aħjar opportunitajiet ġewwa pajjiżna. U allura permettuli nagħlaq b'appell żgħir. Dawk iż-żgħażagħ kollha li qegħdin hawnhekk, numru kbir ta' żgħażagħ, dawk li qed jirawna fuq television, dawk li qed jirawna fuq social media, inaqdu magħna mal-Partit Laburista. Dan huwa l-partit id-dar naturali taż-żgħażagħ Maltin u Għawġin. Dan huwa l-partit illi jikber fih daw kollha illi jaspiraw illi jikbru f'pajjiżna, daw kollha illi jaspiraw jitilgħu tar ġoħra, daw kollha illi jaspiraw illi jkomplu mixjin il-qoddim għaliex jemmnu f'futur sabiħ. Jemmnu illi f'Malta flimkien nistgħu inkomplu nikbru. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, issa ħanisimgħu intervent ieħor u ħanħalli fidejn Daniele Argento. Prim Ministru, jien attendi fi-skola post-sekondarja. Jgħid fl-ewwel sena tiegħi il-Junior College. Laqtitni b'mod partikolari lotja ta' 1,500 euro li se tingħata lill-ġenituri ta' studenti li jkomplu jistudjaw f'livell post-sekondarju. ċert li din lotja sabiex fi żmien 5 snin ikollna bosta żgħażagħ illi jkunu speċjalizzati f'oqsma diversi li jikkontribwixxu sal-dinja tax-xogħol tagħna. Meta tikkunsidra fejn għandek għajnuniet lill-familji bħal Children's Allowance, żidiet fl-istipendji, eżamijiet b'xejn u din lotja ġdida, dawn kollha jinċentivaw l-istudenti sabiex ikomplu jistudjaw u jilħqu l-potenzjal tagħhom. Grazzi. Grazzi Daniele, imississa intervent minn Christine Dalli, viċi sindku f'Ħalaxa u li saretom is-sena li għaddiet. Lilek, Dr. Lidia Abela, palma qalet tajjeb, jena s-sena l-oħra sirtom għall-ewwel darba u koll naħdem full-time, nistudja u koll u dan fil-waqt li jena u l-partner tiegħi bħalissa qegħdin nibnu l-ewwel dar tagħna. Illum aktar minn qatt qabel sirt napprezza u nifhem kemm kienet inizjattiva tajba ferm dik li ħa Gvern Laburista ta' Child Care bla ħlas. Apparti hekk napprezza wkoll għajnuniet bħal huma Children's Allowance u wkoll lotjiet li jingħataw meta jkollek wild ġdid fil-familja. Apparti jekk kien hemm xalata ta' miżuri li jgħinu n-nies sabiex jakkwistaw il-proprjetà tagħhom, speċjalment eżempju li laqtitni ħafna kienet il-miżuri li jingħataw għal min ikollu jixtri proprjetà f'UCA areas. Dan biex ma nsemmix dawn il-proposti li qegħdin jitħabbru wkoll f'dawn l-aħħar ġimagħtejn fosthom kien hemm it-tnaqqis tat-taxxa fuq l-income tax u anke wkoll oġbitni l-mod kif ippreżentajtu il-garanzija tat-tfal. Għalhekk Prim Ministru jiena nirringrazzjak, grazzi f'isem ħafna żgħażagħ li jinsabu fl-istess sitwazzjoni bħali. Dan għaliex permezz tiegħek u permezz ta' dan il-gvern, permezz tal-Partit Laburista, aħna lilna żgħażagħ jagħtuna l-kuraġġ sabiex inkomplu naħolmu u nkomplu nwattqu l-aspirazzjonijiet tagħna. Il-mistoqsija tal-lum se tkun direttament lilek, Dr. Lidia Abela. Inti
u koll għandek karriera, professjoni ta' avukat, kif jirnexxielek, the golden question naħseb, kif jirnexxielek tibbilanċja l-ħajja familjari tiegħek ma' dik professjonali u taħseb li hawn biżejjed miżuri sabiex isir dan il-bilanċ? Grazzi. Grazzi, Christine, u proset. Jina nemmen li kollox jibda minnek innifsek. Mirrida li inti għandek li twettaq il-ħolm tijak. Nemmen li bl-inċentivi li ġew introdotti minn gvern laburista matul is-snin, din l-għażla saret aktar faċli. Jekk nieħdu pereżempju l-introduzzjoni kif qalet Christine ta' servizz ta' childcare b'xejn, dik iffaċilitat ħafna aktar id-dinja tax-xogħol, speċjalment għalina n-nisa. Nammettu illi hija realtà illi qabel kellna familji illi kienu jiddeċidu jażlu illi ġenitur jibqa' d-dar biex jieħu ħsieb l-tfal u l-ġenitur li ieħor jaħdem għaliex kien jaqblilhom illi jagħmlu hekk u ma jidħlux fl-ispiża ta' childcare. Illum il-ġurnata dan mhuwiex il-każ. Għaliex is-suċċess ta' pajjiżna jiddependi milli kemm inkunu kapaċi noħolqu ambjent illi jinċentiva x-xogħol. U kif qal Robert il-bieraħ pajjiżna sa kważi laħaq il-full employment tiegħu. U l-pass li jmiss issa hu illi nagħtu iċ-ċans lil kull tifel u kull tifla li jingħata s-servizz ta' childcare b'xejn indipendentement jekk il-ġenituri tiegħu jaħdmux jew le għaliex irridu li kull tifel u tifla jilħaq il-potenzjal massimu tiegħu. U bħalma għamilna il-garanzija għaż-żgħażagħ issa rridu nagħmlu il-garanzija għat-tfal biex kull tifel u tifla jimxi il-qudiem. Ma rridu lil ħadd jaqa' lura u rridu li kull tifel u tifla apparti il-familja tiegħu ikollu il-komunità sħiħa warajh. Ma nistgħu nħallu lil ħadd mingħajr ma jkollu aċċess għall-kodba għaliex nemmnu li kulħadd għandu ikollu aċċess għall-kodba, nemmnu li kulħadd għandu ikollu aċċess għall-internet, kulħadd għandu ikollu aċċess għall-fatt li jmur jagħmel attivitajiet ekstrakurrikulari, kulħadd għandu jingħata opportunità u kulħadd għandu ċans jingħata r-riżorsi biex jaħtaf dik l-opportunità. Jiena nagħmel rimarka fuq slogan tagħkom Together We Are, huwa slogan sabiħ ħafna, huwa slogan sempliċi però b'messaġġ b'saħħtu ħafna. Flimkien kapaċi nagħmlu tim eċċezzjonali. Robert, jien, intom iż-żgħażagħ, l-anzjani, il-ħaddiema, l-għalliema, lil min iħaddem, il-koll kemm aħna. Kollha kemm aħna, kull min għandu għal-qalbu lil pajjiżna, kull min huwa gburi pajjiżu ejjew naqbdu id fit, ejjew naħdmu bla qiegħda biex nagħmlu u nagħtu lil dan il-pajjiż futur sabiħ. Grazzi. Grazzi ħafna, Dr. Abela. Ser ngħaddu issa għal set ta' interventi oħra u ser inħalli fidejn Giuseppe Gatt li huwa student u għawiem. Awguri Dr. Lidia u Dr. Robert Abela. Jiena fost il-miżuri l-oħra li semmew laqtitni ħafna l-inizjattiva ta' tax credit ta' 300 euro għall-attivitajiet ekstrakurrikulari pal sport, arti u kultura. Jiena nemmen li l-ħajja studenteska m'għandix biss tkun limitata għall-affarijiet akademiċi, għandha tkun ukoll. Għandha tkun ukoll taffettwa il-ħajja barra mill-iskola għax inkella nkunu qed nillimitaw lil nfusna u ma nkunux qed nilħu l-potenzjal kollu tagħna. Nemmen ukoll illi l-kultura u l-arti huma virtujiet illi nistgħu ukoll nipprogressaw u ntejbu fihom. U nemmen li taħt gvern laburista mġedda għandna immorru oltre minn daw l-aspettattivi u
u nilħu l-potenzjal tas-sew tagħna. Grazzi. Grazzi ħafna Giuseppe, naddu issa għall-intervent li jmiss minn il-kandidat Żagħżugħ Laburista din id-darba nsejħu lil Oliver De Gaetano. Prim Ministru qegħdin hawn il-lejla f'San Ġiljan, lokal li storikament kien assoċjat dejjem bħala fortizza nazzjonalista, biss ifisser din il-mfolla sabiħa li awturi kemm il-messaġġ tagħna qed ikompli jasal għand in-nies u kemm il-Partit Laburista qed ikompli jkun l-għażla naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha. U b'kull raġun li l-Partit Laburista l-Moviment tagħna jkompli jkun l-għażla naturali tal-Awċin u l-Maltin kollha, għaliex bil-miżuri u bil-proposti li għandu jolqot l-ispettru kollu, l-ispettri kollha tas-soċjetà. Nieħdu lill-anzjani, baqa' jżidhom sena wara sena, ħajbatilhom ċek ta' 200 euro, smajna fil-budget li ħajwiżinhom bis-serjetà u hemm żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa tul il-leġislatura kollha. Iż-żgħażagħ li huma r-ruħ ta' dan il-partit, smajna l-Bajrin l-ewwel ukoll isemmi li ħajati 1000 euro fis-sena biex jaqta' mill-loan taż-żgħażagħ. Dal-gvern jifhem l-importanza illi l-aqwa investiment li kwalunkwe persuna li tista' tagħmel huwa fi proprjetà immobbli. U jekk jara kbiżel dan il-gvern ħajamel minn kollox biex issibu spalla ma' spalla miegħek ħalli tkun tista' tagħmel l-investiment ta' ħajtek u tixtri l-ewwel proprjetà tiegħek. Tajjeb ukoll insemmi ma nistax semmejna żgħażagħ u ma nsemmix l-edukazzjoni. Dan huwa gvern li jifhem l-importanza tal-edukazzjoni u l-edukazzjoni hija ċavetta biex dak li jkun mhux ittieħ il-ħuta ma ttieħ il-qasba u jgħalmu l-istat. Bl-edukazzjoni konna ħajja ħjar għal kulħadd. Semmejna lek laptop b'xejn għall-istudenti kollha tas-sekondarja, ħanibatulhom ċek ta' 100 euro, smajna fil-budget li ħajkonna żieda ta' 10% l-istudenti kollha rispettivament. Irrispettivament minn fejn jażlu li jkomplu bl-istudji tagħhom u nafu wkoll issa kemm l-istudenti tagħna huma grati għal dak kollu li qed jagħmel magħhom il-gvern. Barra minn hekk irid insemmi wkoll grazzi għal serħan il-moħħ li tajt il-ħaddiema tagħna, inti mhux tajthom żieda ta' euro mbagħad ħadu 500 bil-moħħbi il-membri tal-Partit Laburista mu wara dar kulħadd sewwa. Imma grazzi għal dan il-gvern li għandu ruħ soċjali, il-Partit Laburista li huwa l-partit tal-ħaddiem, il-ħaddiema tagħna u s-self-employed tagħna ħajjifrankaw madwar 255 euro fis-sena f'taxxa fuq l-income tax tagħhom. Irrid insemmi wkoll hawnhekk ngħidlek grazzi fisem in-negozjanti kollha. Dar konna ngħidu l-Partit Laburist huwa l-Partit tal-ħaddiem u l-Partit Nazzjonalist huwa l-Partit tan-negozju, ma meta nara miżuri tajbin ħafna li naqqasna t-taxxa korporali minn 35% għal 25%, dan jkompli juri kemm il-Partit Laburista llum il-ġurnat huwa partit pro-business huwa verament il-partit tan-negozju. Irrid ngħidlek grazzi għal fan-nom ta' dawk l-għexieren ta' koppji illi forsi n-natura ma kienx daqstant ħanina magħhom u ma setax ikollhom tfal, talli tajthom is-serħan il-moħħ li minn Ġunju li ġej ħajkollhom mediċini tal-IVF b'xejn u dak kollha inti fimt Prim Ministru fehem il-Gvern ukoll illi dawn il-koppji l-ikbar għadu tagħhom huwa l-arloġġi tek-tek. Għal daqstant intom ħeġġixtuhom biex ikomplu għaddejjin bil-proċess u mbagħad kwalunkwe spejjeż li ħarġu. Bejn l-ewwel ta' Jannar u nofs Ġunju li ġej, intom tirrifonduhom lura sa inqas ċenteżmu. Irrid ukoll hawnhekk ngħidlek grazzi jiena bniedem li għandi għal qalbi l-ambjent. Nafu li f'dan l-aħħar kwart ta' seklu kemm sar żvilupp tajt il-progress ma tistax iżommu, imma dan il-gvern mhuwiex biss gvern li jismu huwa gvern li jaġixxi u smajna l-karba tan-nies li nkunu iktar sensittivi u għalhekk propju li ħajkonna dan l-investiment massix ta' 700 miljun euro biex ikun iktar spazju ħodor u pulmuni ħodor fl-ibliet u fl-irħula tagħna. Din hija miżura li ħajtgawdi minna kull belt u kull raħal li hawn f'pajjiżna. U għalhekk biex bniedem jista' jmur igawdi l-ambjent mal-familja tiegħu ma' wliedu m'hemmx għalfejn jmur jaqbad il-karozza jmur il-bot għax jkollna spazji f'kodor madwar Malta kollha. Fl-aħħar u mhux l-inqas dawn il-miżuri kollha li semmejna hawnhekk nixtieq nagħmel appell ma jkunux possibbli jekk nhar is-26 ta' Marzu illi ġej ma ninaqdux pon wieħed wara l-Prim Ministru nagħtu l-vot il-kandidati kollha tal-Partit Laburista.
importanti li naħsbu mhux biss kemm f'dawk il-kandidati b'esperjenza li ħafna mill-kisbiet li kellna bħala partit u bħala pajjiż nafuhom lilhom, kif ukoll iż-żgħażagħ. Qed nara madwar ħafna żgħażagħ uħud minnhom kandidati, iż-żgħażagħ huma l-ambaxxaturi tal-Partit Laburista. Bis-saħħa tagħhom il-Partit Laburista jista' jkompli jiġġedded, jista' jkompli joħroġ bidejat friski u proposti ġodda u għal daqstant importanti ħafna li nimpruvaw il-kandidati l-ġodda tal-Partit Laburista. Iva, Prim Ministru, pon wieħed warajk flimkien għal Malta. Grazzi. Grazzi ħafna, Oliver. Ser inħalli issa fidejn is-Segretarju Ġenerali ta' Żgħażagħ Laburisti, Marija Ellul. Grazzi Pearl, insallimlek Prim Ministru, insallimlek Dr. Lidia Bela, għaddit ġimgħa oħra ta' kampanja, ġimgħa oħra fejn komplejna naraw iktar żgħażagħ jingħaqdu magħna. U sinċerament qabel nibda nixtieq minn qalbi nirringrazzja l-kollegi tiegħi fl-eżekuttiv tal-ħidma tagħhom kif ukoll id-diversi volontiera li ġimgħa wara l-oħra qed jingħaqdu magħna fil-ħidma tagħna. U Prim Ministru bir-raġun li naraw li żgħażagħ jingħaqdu f'dan il-moviment għaliex iż-żgħażagħ jafu li l-Partit Laburista jemmen fihom mhux biss għax elezzjoni. Iż-żgħażagħ mhix buzzword, mhix proposta li nitfgħu fil-manifest biex nidhru li ta' parti qed nisimgħu. Iżda iż-żgħażagħ jafu fiċ-ċert kemm dan il-partit qed iżommhom fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu. Nhar is-26 ta' Marzu iż-żgħażagħ għandhom għażla qudiemhom u nemmen li biex inti tkun tista' tagħmel l-għażla tajba tittara wkoll l-alternattivi li għandek quddiemek. Fuq naħa waħda għandna Partit Laburista, partit li qed iniedi l-proposti tiegħu, proposti li qed jagħmilhom bi pjan ċar li jaf fejn irid jasal bihom, u minnaħa l-oħra għandna Partit Nazzjonalista li jniedi l-proposti tiegħu, imma toħroġ il-għaġeb meta ssir xi press conference u jkun hemm xi ġurnalist isaqsihom dwar dawn il-proposti. Ma jkunux jafu x'ħajwieġbu jew nkella l-frażi li drajna li ma jafux dawn il-proposti kemm jiswew jew kif ħajaħdmu. Kif qatt nistgħu nodduhom bħala kredibbli. Imbagħad kien hemm il-frażi li qal il-kap tal-Oppożizzjoni din il-ġimgħa fejn l-uffiċċju tagħna fiċ-Ċentru Nazzjonali ġewwa l-Ħamrun jixtieq jaqilbu fuq diżett. L-istess uffiċċju fejn Prim Ministru kontinwament qed naraw numru ta' żgħażagħ jiltaqgħu flimkien jiddiskutu jaqsmu l-idea tagħhom favur il-Malta li nixtiequ naraw għadha. U l-messaġġ tiegħi għall-kap tal-Oppożizzjoni huwa li le li n-żgħażagħ m'intix ħataqtanna qalbna Prim Ministru li n-żgħażagħ ħadkompli ssibna ta' spalla fil-ħidma tiegħek. Kif semmejna tajjeb qabel, il-bieraħ għadna miegħek ukoll ġewwa l-Junior College fejn għal darb'oħra stajna niltaqgħu maż-żgħażagħ, niddiskutu magħhom imma fuq kollox nisimgħu l-idejat li kellhom x'jaqsmu magħna. Kellna diskussjonijiet dwar l-ugwaljanza, l-ambjent, l-istipendju, kif ukoll ir-riformi li nixtiequ naraw f'dan il-pajjiż. Personalment ħanitkellem fuq l-ugwaljanza xija tema għal-qalbi, jekk kif ukoll il-ġimgħa li ġejja ħankunu qed niċċelebraw il-Jum Internazzjonali għall-Mara. Iżda sfortunatament meta nsemmi l-ugwaljanza ma nistax illum ma nirreferix għall-aħbar li smajna din il-ġimgħa fejn smajna bil-femiċidju ta' Rita Ellul. U nixtieq nkun ċara fi kliemi nemmen li din mhijiex kwistjoni politika. Iżda nemmen ukoll li bħala soċjetà baqgħna ħafna biex naħdmu sabiex nelbu din il-misoġonija. Iżda mbagħad minn banda l-oħra naf li għandna Partit Laburista, Gvern Laburista li huwa kredibbli li jkompli jmexxi l qudiem ir-riformi u l-liġijiet meħtieġa sabiex l-aġenda tal-ugwaljanza nkomplu narawha tavvanza l qudiem. F'kuntrast ma' Partit Nazzjonalista li dawn l-avvanzi tal-ugwaljanza ħafna mid-drabi ma jaqbilx magħhom. Ġifieri, il-bib tagħna Prim Ministru ser jibqa' miftuħ. Aħna sa 26 ta' Marzu se nkomplu nħabbtu l-bibien, se nkomplu nisimgħu iż-żgħażagħ, niddiskutu sabiex il-koll inkomplu naħdmu flimkien. Ta' sikwit nistqar ma' sħabi l-kollegi fl-uffiċċju li din il-kampanja mhijiex il-kampanja tagħna żgħażagħ. Together we are hija l-kampanja tagħkom daqs kemm hija il-kampanja tagħna. Għaliex ħbieb, together we are għaliex int u jien nistgħu nagħmlu differenza. Together we are għaliex intom u aħna qed naħdmu għall-futur tagħna. Together we are għaliex fis-26 ta' Marzu ħammorru nivvutaw biex flimkien inkomplu naħdmu għal Malta. Flimkien. Grazzi. Grazzi ħafna Marija. Ser nisimgħu issa mingħand kandidata żagħżugħa tal-Partit Laburista insejjaħ issa lil Naomi Kakija.
ħajdulek qatt tinsa minn fejn bdejt. U kif nista' ninsa minn fejn bdejt jien meta bdejt propju minn hawnhekk fostkom iż-żgħażagħ u kważi ninsab emozjonata illi qiegħda hawnhekk illum għaliex din il-fera għalija tfisser ħafna. Tfisser ħafna għaliex tajt ħafna ħidma matul is-snin għal din il-fera u ħadd ħafna lura. Emozjonata wkoll għaliex qegħdin hawnhekk f'San Ġiljan u forsi wħud minnkom ser tiftakru kif fl-2013 9 snin ilu propju minn hawnhekk kienet tnediet il-kampanja taż-żgħażagħ elezzjoni ġenerali għal dik l-elezzjoni. U l-koll nafu x'kien l-eżitu ta' dik il-kampanja. Però ftit stajna nimmaġinaw dik il-kampanja kemm kienet se tressaq żgħażagħ lejn il-Partit Laburista. Waħda minnhom kont jien. U ġejt, u bdejt naħdem hawn qatt ma ħares lura. U nawgura l-istess ħaġa għalikom li qegħdin hawnhekk illum. Għaliex il-Partit Laburista għandu bżonnkom. Bqajt naħdem, spiċċajt President dan il-fera, u llum il-ġurnata kandidata dan il-partit illi tant u tant inħobb. Dan il-partit illi dejjem sibt fih nies illi jemnu fija kważi iktar mill qatt emmint fija nnifsi. U dik hija xi ħaġa li jiġri x'jiġri. Jiġri x'jiġri ser nibqa' nżomma f'qalbi għal dejjem. Però dak iż-żmien 9 snin ilu ħassejt illi kelli ngħaqad mal-Partit Laburista għaliex pajjiżna kien qiegħed at a turning point. Kien hemm bżonn bidla. U rrid li nkun parti minnha, ma stajtx nibqa' lura iżjed. Dak iż-żmien ħdimna għatih biex ġibnija dik il-bidla u rnexxielna għaliex ġbidna l-istess ħabel, irnexxielna għaliex kienet għadha friska f'moħħna it-toma qarsa ta' gvern nazzjonalista illi kien konservattiv bla viżjoni u maqtuħ totalment mir-realtajiet tal-familji Maltin u Għawċin. U ħdimna u ġibnija dik il-bidla. U dan il-pajjiż trasformajnieh. U samnalla, għax illum int minn int, ġej minn fejn ġej, tħobb lil minn tħobb, tista' tgħix il-ħajja awtentika tiegħek. Illum, jekk inti koppja żagħżugħa qed tipprova tinvesti fl-ewwel proprjetà tiegħek, lill-gvern ser issibu ta' spalla lik. Illum, jekk inti qed tipprova, jekk inti ma jistax ikollok it-tfal u qed tipprova dan il-gvern kien hemm jiġġieled għalik snin ilu biex hemm dejna il-liġi tal-IVF ħajjibqa' jiġġieled għalik biex itaffi dak il-pis emozjonanti li jġib miegħu dan il-proċess. Illum jekk inti pensjonant, jekk inti batejt għal ħajtek kollha biex għajjiext il-familja tiegħek, illum ngħidulek ħanibqgħu nieħdu ħsiebek sal-aħħar. Dak huwa l-Partit Laburista u rridu nibqgħu naħdmu għalihom dawn ir-realtajiet. Dawn huma biss ftit. Jekk insemmihom kollha naħseb jaqtawna trasmissjoni llejla, imma li rrid infakkaru li ma nistgħu nieħdu xejn for granted. Rridu nibqgħu naħdmu għall-futur tagħna, ejja ma nħallux min jiddetermina l-futur tagħna. Kull wieħed u waħda minna għandna r-rwol x'nagħmlu. Għandna rwol importanti, ħafna pajjiżna għandu bżonna mhux biss fis-26 ta' Marzu ma' kuljum. U aħna prim qegħdin hawnhekk naħdmu minn qalbna biex inġibu r-riżultat li verament jixraq lilek u lil pajjiżna fl-elezzjoni li ġejja. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lil Naomi, Prim Ministru, diversi kummenti, mistoqsijiet u rimarki nitolbok sabiex issa tagħmel ir-rimarki tiegħek kif ukoll il-kummenti konklusivi. Kemm kienet diskussjoni interessanti, kemm issemmew proposti. U nidejn iżjed diġà. U għad irridu nniedu iktar proposti għaliex minn mittidea, mill-proċess tal-mittidea, wellidna 1000 proposta. U l-1000 proposta ġew mingħand in-nies. Imma dak jibqgħu biss proposti. Sakemm in-nies ma jagħtux il-fiduċja tagħhom fis-26 ta' Marzu. U għalhekk l-appell tiegħi lejkom illejla. Iż-żgħażagħ sinonimi ma' tkissir tal-istatus quo. X'inhu huwa l-istatus quo? Dak sinonimu mal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li jħallu kollox kif inhu. Jibqgħu fil-comfort zone u r-riformi ma jeżistux
aħna moviment progressiv. U għalhekk, anzi nemmen jilgħad semmija Bajrin aktar qabel, raġuni ewlenija li fl-2017 imbuttatna l-qoddim biex nikkontestaw l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Ma ridniex illi aħna inkunu l-status quo. Aħna ridna li nkunu riformisti. U dik hija l-istess għażla li reġa' se jkollna fis-26 ta' Marzu. Jekk irridux ngħixu fl-status quo, jew jekk irridux nimbuttaw iżjed il-qudiem għal aktar riformi. U hemm ħafna x'nagħmlu, għamilna ħafna. Għamilna fil-qasam tal-governanza. Kemm għamilna riformi f'medda ta' sentejn dal-aħħar sentejn, bdilna kif jaħdmu l-istrutturi governattivi tal-pajjiż, bdilna l-mod kif tiġi maħtura l-ġudikatura, l-kummissarju tal-pulizija. Insomma, ħemel ta' riformi illi nista' ma naqafx nitkellem dwarhom. Għamilna riformi soċjali kbar. Insemmi r-riforma fil-liġi tal-kirjiet protetti. Domna xhur naħdmu kienet riforma diffiċli. Meta pruvaw jagħmluha ta' qabilna fl-2009, fl-2010 għamlu fjask. Spiċċaw għamlu inġustizzja mir-riforma. Ħdimna fuq li ħdimna wasalna l-soluzzjoni li kontentajna s-sit u kontentajna l-inkwilini. Il-Partit Nazzjonalista joħroġ b'riforma, anzi, bi proposta f'dal manifest elettorali li dak li m'għamlux huma u li rnexxilna nagħmlu aħna qed jgħidu li f'medda ta' 3 snin se jħottuh jerġgħu. U jien nistaqsi lil kull wieħed u waħda minnkom li min qed isegwina. Kif tista' fis-26 ta' Marzu tibqa' d-dar u ma tagħtix il-fiduċja lil dan il-moviment li għandu l-aċċ li jibqa' jagħmel il-bidla? Kif tista'? Il-bieraħ segwejtu lil Jason jitkellem fl-intervent li jagħmel f'Santa Luċija, intajtu weda li f'mid ġurnata minn dakinhar li niġu eletti, ir-riformi fuq il-liġi tal-IVF ikunu fil-Parlament u jsiru liġi. U waħda mill-għażliet li għandna qudiemna hija jekk dak il-proċess ta' riforma irriduh x'isir jew inħallux nies bħal Jason jistennew u l-ħolma tagħhom li jsiru ġenituri ma ssir realtà qatt. Dak l-għażliet li għandna qudiemna. U ftakru, ibqgħu ċerti illi in-nuqqas ta' dak li jkun li jmur u jivvota se jiġi interpretat mill-Partit Nazzjonalista bħala turija ta' approvazzjoni lejh. U dik it-turija ta' approvazzjoni kif jifhmu huma se tkun tfisser oppożizzjoni aktar maqsuma għax qed tgħidlhom x'inhu l-messaġġ li forsi qiegħed jintbagħat jew li qed jifhmu xi wħud. U le, issa jien ma nivvotax imma il-vot ta' ħadd ieħor u l-Partit Laburista xorta jitla' u r-riformi xorta jsiru. Le, l-affarijiet ma jaħdmux hekk. Min qed jitkellem hekk, l-affarijiet ma jsirux hekk. U tgħiduli għaliex qed tinsisti qed titlob il-fiduċja tan-nies b'mod b'saħħtu. Għaliex flimkien irrid ikollna s-saħħa li nagħmlu dar-riformi. Kif tista' qatt aħna nagħtu fiduċja lill-oppożizzjoni li f'riforma tant sensittiva dwar il-cannabis? Rajna tfixkil fuq tfixkil. L-ewwel qalulna di riforma tagħna u kkupjajtuna. U mbagħad ftit wara bdew jitkellmu kontra kull riforma li għamilna. U mbagħad illum qed jgħidilna li mhux talli għamlu snin plaċidi m'għamlu xejn. Tant persuni min spiċċa l-ħabs, min spiċċa b'kondotta mtebba, min spiċċa tilef ix-xogħol tiegħu, min spiċċa kienet jagħmel kors universitarju u ma setax ikomplih, jew komplih imma ma setax isarra fil-frott tal-ħidma tiegħu. Ħabba li għal tant snin il-pajjiż għad plaċidu, żamm l-status quo. U jgħidulna issa illi din liġi se jżommuha ma se jżommu l-isem tagħha għax qalulna illi se jibdew jemendaw fiha u jneħħu minnha. Se jħallula l-isem u jneħħula r-ruħ tagħha l-liġi, dak li se jagħmlu. U mhux tal-li jżommu l-status quo tal-li jerġgħu joħduna lura fi żmien. Dawk ir-realtajiet li għandna qudiemna fis-26 ta' Marzu. Fadal ħafna riformi x'nagħmlu, nsemmi l-qasam tal-governanza. Kemm għamilna? Fadal iżjed x'nagħmlu. Il-qasam ambjentali għamilna numru ta' proġetti, imma jiena rrid li dal-pajjiż igawdi minn dak is-700 miljun euro ta' proġetti illi verament se jwaslu
għal kwalità ta' ħajja aħjar. Fil-qasam tar-reputazzjoni ta' pajjiżna, kemm ħdimna? Ġibna r-riżultati. U r-riżultati li jinfiduċjuż ħafna li se jkomplu jiġu, se jiġu fi żmien li ġej, se jkomplu juru kemm ħdimna b'mod tajjeb dak il-qasam ukoll, imma rridu nkomplu naħdmu. U għalhekk hija meħtieġa din il-fiduċja. U għalhekk li l-appell tiegħi partikolarment lilkom żgħażagħ, illi ma temnux illi l-status quo qatt għandu jerġa' jirrenja f'dan il-pajjiż. Kunu intom parti mill-bidla. Fis-26 ta' Marzu kruċjali illi kull wieħed u waħda minnkom toħorġu u tmorru u tesprimu r-rieda tagħkom favur aktar bidliet f'dan il-pajjiż, favur aktar riformi, favur li dan il-pajjiż jibqa' miexi il-qudiem. Għamilna ħafna, fadal ħafna u ħafna u ħafna xiridu nagħmlu biex inkomplu intejbu l-kwalità tal-ħajja taż-żgħażagħ tagħna, tal-anzjani tagħna, tal-pensjonanti tagħna, tal-ħaddiema, tan-negozji, tas-self-employed, ta' kull settur f'dan il-pajjiż. Malta flimkien il-futur sabiħ. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna Prim Ministru Dr. Abela. Grazzi li l-kom iż-żgħażagħ tal-li kontu magħna llejla. Il-kampanja Together We Are tkompli fuq is-socials kif ukoll fit-toroq. Infakkarkom li tistgħu tixtru il-merchandise uffiċjali tal-kampanja Together We Are minn fuq laboryouths.mt. Attività politika oħra l-ġimgħa d-dieħla, lokalità differenti, però għal-lejla insellmulkom grazzi ħafna tal-li kontu magħna u l-lejl tajjeb.